40 tarbija fis-sena jitwildu bi problemi f'qalbhom, 25 minnhom problemi serji. Għal dan il-għan id-Dipartiment Tal-Kardjoloġija fl-isptar Mater Dei jinvesti f'Apparat biex itejjeb is-servizz mediku li joffri lil pazjenti, adulti u tfal. Fost l-apparat li jintuża f'dan id-dipartiment hemm l-echo machine, magna li tagħmel ultrasound tal-qalb. Konxi ta' kemm huwa importanti dan l-apparat mediku, l-għaqda mhux governattiva Beating Hearts bl-investiment ta' 50,000 euro xtrat echo machine oħra għal dan id-dipartiment. David Aquilina, assistent segretarju tal-għaqda mhux governattiva Beating Hearts, spjega kif dan huwa wieħed minn apparat mediku ieħor illi juża d-Dipartiment Tal-Kardjoloġija. Filfatt mhijiex l-ewwel magna li xtrajna, is-sena ngħiddietha minna donazzjoni oħra ta' xi 8,000 euro, konna xtrajna magna oħra għal cardiac wing u hekk il-bambin irid sal-aħħar ta' dis-sena nkunu qed nixtru xi magna oħra tiswa xi 30,000 euro li suppost sal-aħħar ta' dis-sena nkunu għalaqnija wkoll. Dinja ir-raba echo machine għad-Dipartiment Tal-Kardjoloġija. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fern qal li bl-investimenti li sar fl-aħħar snin, il-lista ta' stennija għal dan it-test naqset minn 3 snin għal medja ta' 10 ġimgħat. Aħna madwar 3 snin ilu konna sibna li l-waiting list għall-echocardiograms ġifieri dak it-test fejn jkun problema fil-qalb kien ta' 3 snin li kienet xi ħaġa li ma kienx aċċettabbli. Mal-ewwel bdejna naħdmu billi żidna riżorsi, speċjalment riżorsi umani, u kol billi għamilna time management aħjar u allura riżorsi li kellna żgħajnihom mod aħjar. Fil-fatt, grazzi għall-echo machine, kull xahar isiru mal-1000 test mediku. Fil-waqt li f'sena isiru 12,000 test, 1,500 minnhom isiru fuq pazjenti tfal. Statistika li fi kliem Viktor Grek, kardjologu li jispeċjalizza fil-pedjatrija, hija konferma ta' kemm dan it-test huwa kruċjali. Ta' kwalinkwe età, ġifieri babies għadhom għastwildu, tfal, kbar, xjuħ, kull età kollhom bżonn tagħmel ultrasound tal-qalb li hija magna speċjali li tkun iktar b'saħħitha bħala processing power biex tkun tista' tlaħħaq ma' struttura li qed tiċċaqlaq li hija l-qalb. L-għaqda mhux governattiva Beating Hearts li xtrat din echo machine ta' tissapport lil pazjenti li jbatu bil-mart tal-qalb u tajn speċjalment lil ġenituri ta' tfal li jbatu b'dan l-istess mart.